Analiżi li saret mill-ġurnalist u fundatur tas-sit Lovin Malta, Chris Pereġin, faħar numru ta' deċiżjonijiet li Bernard Grech mindu ġie elett biex imexxi l-Partit Nazzjonista. F'din l-analiżi ġie notat kif Bernard Grech kompla jaqgħad il-Partit Nazzjonista u dan wara taqlib politiku li kien hawn fil-pajjiż fejn quddiem sitwazzjoni ta' firda fil-Partit Laburista, il-Partit Nazzjonista issaħħaħ aktar minn qatt qabel. Dan seħħ b'mod speċjali meta Bernard Grech ingħaqad ma' Adrian Delia fil-ġlieda kontra d-deal fraudolenti li l-Gvern Laburista għamel ma' Vital Stewart. Robert Abela baqa' jmexxi lil pajjiżna f'din id-direzzjoni, b'riżultat li berba' il-miljuni fuq investituri barranin. Grazzi għal din il-ħidma bejn l-eks kap tal-Partit Nazzjonista u l-kap preżenti tal-partit, pajjiżna għaraf aktar minn qatt qabel li dan kien deal li sar b'kollużjoni. Bil-ħidma għadha d-dejja sa issa mill-Partit Nazzjonista sabiex inġiebu lura il-miljuni misruqa minant il-poplu Malti. Is-sit Lovin Malta isemmi wkoll il-ġlieda kontra l-oli tal-ħajja li tant qed taffettwa lil poplu Malti wawċi. Bi Chris Pereġin ifakkar kif ferm qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali, Bernard Grech kien ilu jisħaq biex il-gvern jieħu azzjoni minnu fih, fejn fost oħrajn ippropona 40 miljun euro fond biex jgħin lill-importaturi. Iżda il-gvern minflok ħandan il-parir u implementaħ għażel li jimbarka fuq ġlida kontra l-importaturi. Ħidma oħra li baqa' jisħaq fuqha Bernard Grech sakemm Robert Abela kellu jwettaq U-turn dwarha kienet dik biex issir inkjesta pubblika b'rabta mal-mewt ta' Jean Paul Sofia li ma' ħidma waslet biex finalment ġiet rikonoxxuta ħtieġa vera li l-pajjiż jibda jaħdem favur settur tal-kostruzzjoni aktar sigur u ħtieġa ta' tibdil fil-liġijiet ta' pajjiżna. Azzjoni oħra li tiedet taħt it-tmexxija ta' Bernard Grech kienet dik dwar il-liġi tal-abort. Babela kellu jwettaq U-turn anke f'dan ir-rigward. Mijiet ta' persuni li niżlu fit-toroq jipprotestaw kontra d-deċiżjoni tal-Gvern Laburista. Chris Pereġin innota r-rebħiet li akkwista l-Partit Nazzjonista f'dawn l-aħħar xhur fejn jidħol ir-rapportaġġ tal-PBS. L-awtorità tax-xandir mhux darba jew tnejn li sabet l-PBS ħati li favorixxa lid-deputati Laburisti fuq dawk tal-Partit Nazzjonista tant li t-TVM spiċċa sar magħruf bħala Super Wantu. Il-Lovin Malta issemmi wkoll l-ipokrezija ta' Robert Abela kif hu jgħid mod f'pajjiżna imbagħad imur jagħmel l-oppost fi Brussell. Dan derċar meta Abela beda jbeżza lin-nies li wliedna se jkunu qed imorru jiġġieldu fil-gwerer biex imbagħad kienu stess li mar jivvota favur iż-żieda fl-ispiża d-difiża Ewropea. Il-ġurnalist Chris Pereġin innota kif il-Partit Nazzjonista kompla jiġġedded aktar minn qatt qabel mod speċjali fuq l-għażla ta' responsabiltajiet tal-Grupp Parlamentari Nazzjonista, deputati li jaħdmu flimkien favur pajjiż aħjar. U hekk kif rinsabu ftit jinbiss il-bot minn ħatra ta' President ġdid, Chris Pereġin faħħar ukoll l-approvazzjoni li ta' Bernard Grech flimkien mat-tim tiegħu biex jeleġġu lil Miriam Spiteri de Bono bħala kap tal-Istat. Ftit ta' snin ilu Spiteri de Bono kienet l-istess persuna li ġiet nominata bħala kummissarju tal-Standard fil-ħajja pubblika mill-Partit Nazzjonista stess, iżda kienet ġiet rifjutata minn Robert Abela u sħabu.